Meta nitkellmu eżistijaj dwar il-bżonn ta' tiġdid fil-Knisja, it-tiġdid fil-Knisja bħala komunità nisranija bħala dixxipli ta' Ġesu, bħala persuni li qegħdin jgħixu l-mamudija. It-tiġdid allura ma jkunx sempliċiment fuq riforma jew bidliet ta' natura legali, leġislattiva, organizzazzjoni, policies tal-Knisja. Dak ċertament huwa aspett fit-tmexxija illi wkoll huwa importanti. Però it-tiġdid vera eżisti huwa dak li jmiss ir-ruħ tagħna. Il-Knisja mhix sempliċement xi organizzazzjoni xi għaqda, imma hija realtà ta' fidi. Wieħed mill-mezzi eżistijaj l-iktar qawwija jekk ngħidu dan it-tiġdid fl-aħħar mill-aħħar fiex isarraf huwa fil-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni. Kif San Pawl jenfasizza tant Kristu illi lilna ħabbibna mal-Missier u lilna fdanna dan il-Misteru ta' Rikonċiljazzjoni. U f'isem Ġesu jitlobna tħabbu mill-ġdid Alla. Il-Knisja biex ngħidlek profondament il-preżenza tagħha fid-dinja hija preżenza ta' rikonċiljazzjoni. Preżenza illi iġġib fil-qalb ta' kull bniedem il-maħfra li Alla għandu għalina u li jerġa' jaqgħadna miegħu u preżenza li terġa' taqqad lilna bejnietna flimkien. Il-Konċilju Vatikan it-Tieni eżistijaj fil-Lumen Gentium jgħidilna li l-Knisja hija l-komunjoni bejn Alla u l-komunjoni bejnietna, l-għaqda tagħna m'Alla u l-għaqda tagħna bejnietna. Però il-komunjoni, dak li għamilna lura Knisja, hija frott ta' rikonċiljazzjoni. Il-Knisja hija maquda għaliex, il-Knisja hija komunità għaliex, hija fraternità ta' mħabba għaliex il-Missier lilna f'ibnu Ġesu reġa' ħabbibna miegħu u ħabbibna ma' xulxin. Hija biex ngħidlek fid-DNA tal-Knisja illi tkun Knisja fejn fiha hemm il-maħfra, il-Knisja li tiġi maħfura u l-Knisja li taħfer. U fuq dan eżisti nixtieq illi hekk nirriflettu fuqu fil-mixja personali tagħna għaliex il-Knisja magħmula minn kull wieħed u waħda minnha u daqskemm kull wieħed u waħda minna jħalli l-mulej ħabbu mill-ġdid miegħu, jirrikonċiljana miegħu. Daqstant ieħor il-Knisja tiġġedded, għax il-Knisja tiġġedded isir sabiħa fl-intimità tagħna ma' Alla. Id-dimensjoni tal-qdussija tal-Knisja, il-Beatu Giovanni Paolo II kien jenfasizza li hija d-dimensjoni l-iktar importanti fil-Knisja. Għaliex aħna insara biex insiru qaddisin. Qaddisin x'jiġifieri? Jiġifieri ngħixu l-ħajja fl-Ispiritu Santu. Giovanni Paolo II darba minnhom qal fil-Ittra Apostolika fil-bidu tal-millenju l-ġdid. Meta l-Knisja tistaqsi l-ġenituri x'qed titolbu mill-Knisja l-uliedkom huma jgħidu il-mamudija jew min jitammed mod adultu stess jitlob il-mamudija. Ifisser xi jfisser mamudija li rid isir qaddis, li rid jgħix il-ħajja ta' Alla fih. Irid iħalli l-Alla jgħix fih. U parti eżistijaj minn dil-mixja tal-qdusija hija l-bżonn li kontinwament li Alla lilna jħabbibna miegħu. Hekk tibda il-mixja tal-qdusija tagħna bis-sagrament tal-mamudija. Is-sagrament tal-mamudija aħna fih nirċivu l-maħfra tad-dnubiet kollha tagħna qabel mela Alla jħabbibna fih. U fl-istess ħin aħna nimtlew bil-ħajja ta' Alla fina, nimtlew bl-Ispiritu Santu. Però eżistijaj dak li jiġri fina fil-mamudija li biex ngħidu hekk jimmarka il-ġenwinità, l-profondità tagħna quddiem Alla. Fil-mixja tagħna sakemm aħna ngħixu dan fil-milja tiegħu fil-ġenna għax dik hija rida tal-Alla lina, jekk nitilfu ruħna it-tort tagħna mhux it-tort ta' Alla. Matul din il-mixja eżistijaj aħna għandna bżonn illi tant drabi nerġgħu nħallu l-mulej iħabbibna mill-ġdid miegħu. Għaliex eżistijaj aħna fil-mamudija biex ngħidlek id-dnub tagħna, s-sitwazzjoni ta' dnub tagħna, s-sitwazzjoni ta'
dik li San Pawl jgħid fl-ittra lir-Rumani li bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja t'Alla, dik tiġi rikonċiljata mal-Alla. Però il-ġibda tagħna lejn il-ħażen, it-tendenza tagħna lejn id-dnub tibqa' hemmhekk. U allura matul il-mixja tagħna tansara faċilment li aħna naqgħu fid-dnub esistijej, kemm għax aħna dgħajfin u limitati u kemm għaliex aħna fina nsibu il-ġibda lejn id-dnub dik li ngħidula l-konkupixxenza. Importanti eżistijej fil-littra li l-lut insibu sissa fit-taqbida tagħkom kontra d-dnub għadkom ġiliddu sal-punt li xxerdu demkom. Aħna eżistijej irridu nieħdu il-kol kemm aħna il-ġlieda kontana kontra d-dnub bis-serjetà. U allura llum nixtieqkom waħda mill-affarijiet jekk nistaqsu l-nfusna jekk irridu l-Knisja tiġġedded. Int li qed tisma' issa u jien miegħek. Kemm qed nieħdu l-ġlieda tagħna kontra d-dnub bis-serjetà? Għax jista' jkun li aħna nillaxkaw. Jista' jkun li aħna li kollox jgħaddi. Jista' jkun aħna li nittieħdu mill-mentalità tad-dinja illi għaliex id-dnub id-dinja tħares li bħala ħaġa tajba u dana jista' jiġri fuq livell ta' kultura, hekk jiġifieri n-nies bil-maġġoranza jibdew jaħsbu illi ħaġa li l-kelma t'Alla tgħidilna li mhix f'wostha, in-nies jibdew jaħsbu li tajba. Jista' jkollna l-gvern eżisti u minnu illi għaddi liġijiet li huma kontra il-pjan ta' Alla l-bniedem u allura nibdew naħsbu li dawk saru liġijiet tajbin, le jibqu liġijiet ħżiena fihom infushom. Aħna faċilment bħala nsara niddakru u nitmexxew minn din il-mentalità. Aħna eżistijej, jekk aħna emminna fl-imħabba t'Alla, jekk aħna għarafna l-imħabba t'Alla u emminnija, jekk aħna fil-verità għarafna l-imħabba t'Alla u emminnija, jekk aħna aċċettajna lil Ġesu biex ikun is-sit u s-salvatur tagħna, jekk aħna aċċettajna l-Ġesu li jkun ir-rajt tajjeb tagħna, jekk aħna aċċettajna l-Ġesu li huwa Alla, allura eżistijej f'relazzjoni ta' intimità ta' mħabba miegħu. Jekk aħna aċċettajna dak li Ġesu għamel għalina kull wieħed waħda minna fuq is-salib, li xerred demmu għalina, ta' ħajtu għalina u rina l-krwa ta' dnub bidel il-grupp fi grazzja tagħna din il-ħniena, aħna eżistijej ma nistawx nibqu nirraġunaw kif tirraġuna d-dinja. F'relazzjoni ta' mħabba, dak kollu li taf li jbedek bejnek u bejn il-maħbub jew maħbuba tiegħek, ma tistax taċċettaħ u tagħmel kompromessi miegħu. U dak li huwa dnub eżisti. Dak kollu li jidħol bejna u bejn Alla li ma jibnix relazzjoni tagħna ta' mħabba miegħu illi tfur fuq ħutna l-bnedmin. Dak kollu eżistijej illi ma jibnix l-imħabba bejna u bejn Alla u bejn xulxin, dak huwa id-dnub. Il-Knisja eżistijej biex tgħinna nagħmlu ftit distinzjoni u nifmu il-mixja tagħna, għalmitna differenza bejn id-dnub mejjed u d-dnub venjal. Mhix kwistjoni ta' dnub kbir jew ta' dnub żgħir, m'għandix taqsam hekk. Għaliex dnub mejjed? Mejjed għaliex jista' joqtol, fil-fatt joqtol, imewwet ir-relazzjoni tagħna ta' mħabba, dak li għalhekk mejjed, x'inhu dnub mejjed. Xi kultant anke f'pajjiżna sfortunatament minħabba ċirkostanzi storiċi, il-Knisja viżavi l-komunità ċivili, l-idea ta' dnub mejjed ma fimnijiex b'mod tajjeb xiġifieri. Issa dnub mejjed issu xi ċensura fuq xi ħadd partikolari, mhux il-każ. Id-dnub mejjed meta Knisja tgħidilna li xi ħaġa hija dnub mejjed, ġifieri isma' qed tgħidlek din qiegħda tkisser ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. Issa inti taċċettahx jew lejja kwistjoni oħra, imma dak il-punt ħaġa hija dnub mejjed għaliex x'toqtol, x'inhu l-mejjed fid-dnub? Ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. Aħna rridu noqogħdu attenti eżisti li ma noħduwiex id-dnub mejta for granted. Jekk aħna nemmnu fil-immaġina inti taf li xi ħaġa
edha tkisser, edha toqtol bis-serjetà ir-relazzjoni tiegħek ma' martek jew ma' żewġek. U inti tgħid u hija mhux kulħadd hekk illum, u hija mhux hekk jaqbel u s-soċjetà tagħna mhux hekk trid. U tispiċċa tkisser ir-relazzjoni tiegħek mal-mara jew mar-raġel. Dik hija meħita, hija ħaġa serja. Ġifri dak li għamiltnum. Id-dnub venjal eżisti, mhux id-dnub u hija ħaġa żgħira taf xi din tista' tgħaddi. Le mhux l-iskop, ġifieri meta knisella id-dnub, ġifieri hemm distinzjoni li din ġejja mill-Ittra ta' San Ġwan li hemm dnubiet li waslu għal-mewt, il-mewt ta' relazzjoni tagħna mal-Alla, u dnubiet li joħorġu minn ċerta djufija umana illi aħna għandna. U allura għandna din id-distinzjoni ħafna b'mod ċar. Ixini jekk kux dnub mejti u kux dnub venjal, irnoqdu attenti li aħna din ma nagħmluhiex xi ħaġa legali. Da dnub mejjed mela għand inqerru, da dnub venjal meta m'għandux inqerru. Jekk nirraġunaw b'dan il-mod eżistijej inkunu faqqarna bil-kbir l-idea tal-qrar, l-idea ta' maħfra, relazzjoni tagħna mal-Alla. Għaliex min jirraġuna bl-imħabba ma jirraġunax hekk. Din dum mejja tal-qrar, din dum venjal mela di tista' tgħaddi. Min jirraġuna bl-imħabba eżistijej, anka l-affarijiet dak li jistgħu jkunu żgħar ukoll idejquh. Għal min iħobb ċertament, għax aħna mhux bil-forsi nħobbu l-Alla. Li mmorru l-Knisja mhux bil-forsi nħobbu l-Alla. Forsi wħud isibuha stramba din, iva. Mhux li mmorru l-Knisja bil-forsi nħobbu aħna jista' jkollna ċerta rispett, jista' jkollna ċerta biża' minn Alla, jista' jkollna sens morali, tkun persuna li inti tittamel it-tajjeb fil-ħajja u ma tix tagħmel ħażin, imma fil-qalb tiegħek hemm imħabba vera lejn Alla, għax aħna jista' jkun ngħixu ħajja moralment tajba, imma mhux bil-fors għandna mħabba u relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Mhux bil-fors. Aħna l-insara il-ħajja nisranija mhix kwistjoni ta' x'inhu tajjeb u ħażin, mhix kwistjoni ta' affarijiet morali, mhix kwistjoni ta' prinċipji, ċertament dak huma parti minn mixja tagħna, però mhumiex il-pedament, mhumiex il-qalba, mhumiex kollox. Inti tista' tkun Musulman tajjeb u ovvjament m'intix dixxiplu ta' Ġesu. Tista' tkun Buddista tajjeb u ovvjament m'intix dixxiplu ta' Ġesu. Tista' tkun ateju tajjeb u m'intix dixxiplu ta' Ġesu. Ġifieri aħna jekk ma narawx ir-relazzjoni tagħna mal-Alla u dan kollu kif jidħol fiha ma' Ġesu Kristu, ma nkunux qegħdin verament dixxipli tal-mulej. U aħna rridu nagħmlu eżami tagħna nfusna. L-eżami tal-kuxjenza mhux l-eżami tal-azzjonijiet tiegħek x'għamilt tajjeb u x'għamilt ħażin, imma wara l-eżami tar-relazzjoni tiegħek mal-mulej. Kemm inti qed tgħix f'fedeltà ir-relazzjoni tiegħek ma' Ġesu Kristu li ovvjament toħroġ ukoll fl-issues morali tagħna. Però jekk fil-qalb tagħna mhijiex dil-fedeltà tagħna li Ġesu, allura ma nistgħux nitkellmu mir-realtà ta' x'nifhmu bid-dnub, sagrament, etc. Ħaġa oħra eżistilu importanti, u qed nagħmel dan għax nixtieq inħeġġiġkom li nersqu lejn is-sagrament tal-qrar, nħallu l-mulej ħabbibna mill-ġdid miegħu. Ħaġa oħra importanti li aħna nifhmu relazzjoni tagħna mal-mulej mhijiex aħna u Ġesu waħedna. Hija relazzjoni bejnek u bejn Kristu, mela hija relazzjoni personali għax hija bejnek u bejnu. Però ġifieri mhix relazzjoni, però mhix individwali, ġifieri maqtuħ minn kulħadd. Hija bejnek u bejn Ġesu fil-Knisja. Fil-Knisja mela hija relazzjoni personali, imma hija wkoll relazzjoni komunitarja bejnek u bejn Kristu fil-Knisja. Bejnek u bejn Ġesu fil-Knisja. Nerġa' nenfasizza. Għax jista' jkun li rridu nibnu relazzjoni tagħna mal-Alla, però barra mill-Knisja. Dan mhuwiex dak li jrid Ġesu, bid-difetti kollha li jista' jkollna fil-komunità nisranija. Din mhijiex ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. Il-mulej Ġesu lilna ħalaqna bħala bnedmin u ma jridx li aħna nkunu maqtuwajna rasna. Irrid li l-imħabba tagħna lejn Alla tfur fuq xulxin. U għalhekk teżisti l-Knisja, il-komunità nisranija.
U hawnhekk aħna eżisti jridu nirriflettu anke din ir-realtà. Illi dnub ma jolqodx biss ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla. Imma dnub jolqod ir-relazzjoni tiegħi mal-Knisja wkoll. Kull dnub li aħna nagħmlu imiss daw iż-żewġ punti. Ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu u r-relazzjoni tiegħi mal-komunità Nisranija, ir-relazzjoni tiegħi fil-Knisja. Maħut insara. San Pawl jidinna li aħna bħal ġisem il-Knisja, l-komunità Nisranija, hija bħal ġisem. Dak xi jfisser? Ifisser li jekk inti għandek id-difer ta' subajk iż-żgħir ta' saqajk biċċa żgħira ħafna f'ġismek muġuħ għandek diħes fih. Ma tgħidx u hija jiena qalbi tajba, jiena moħħi tajjeb, jiena nisma tajjeb, jiena nara tajjeb, il-pulmun tajjeb, il-kliwi tajjeb, il-fwit tajjeb, u hija dak isu mhux parti minni, le eżisti. Jekk għandek diħes f'subajk iż-żgħar ta' saqajk, ġismek kollu jgħid ajma. U xi drabi hekk aħna eżisti. Jekk jiena parti minn dal-ġisem tal-Knisja u jiena dnibt, il-Knisja kollha tgħid ajma. Ajma. Aħna di dimensjoni sfortunatament għal ħafna snin traskurajnija fil-Knisja. Traskurajnija. Ma nifmux għaliex maħniex katekizzati biżejjed, ġifieri maħniex malmin biżejjed, għaliex maħniex niħtlu aħna b'mod personali, anka fil-kelma tal-Alla, u nħallu t-talim ta' Ġesu u tal-Bibja jigwidana fil-verità b'mod iktar profond huwa. U għaliex nibqgħu fuq ċerta superfiċjalità fil-mixja tagħna ta' nsara. Di-dimensjoni tagħna maqudin fi Knisja bejnietna ħafna drabi hija dajjef, hija punt dajjef. Is-sens komunitarju tal-Knisja ħafna drabi u dajjef. Din joħroġ fil-Qudies tal-Ħadd pereżempju. Ħafna nies imorru l-Qudies tal-Ħadd u kombinazzjoni jiltaqgħu fl-istess Knisja. Imma ma jmorrux biex jiltaqgħu ma' xulxin fl-istess Knisja. Din hija żbuħija eżistijej ta' ħafna mill-laqdiet u mill-movimenti bil-maqlub tal-parroċċi. Ħafna drabi f'ċerti għaqdiet u movimenti għandna insara li qegħdin imorru u morru għal xulxin, jikbru fl-imkien, mhux biss waħedhom malla imma fl-imkien. Ħafna drabi l-parroċċi tagħna mhumiex hekk. Ħafna drabi l-parroċċi tagħna huma supermarket. Illi inti tmur għal-qudies bħal supermarket. Issib parking, issib post, tinqeda minn kollox fil-qisar żmien possibbli. Araw jekk din xi raġuni għaliex immorru fil-qudies li morru. Ma mmorrux għal xulxin ħafna drabi. U dan huwa faqar kbir li għandna fil-Knisja. Is-sens komunitarju huwa dajjef ħafna. U din hija raġuni eżisti għaliex ħafna wkoll ma jifhmux il-qrar. Is-sagrament tal-qrar eżistijej huwa mument fejn il-Knisja taħfrinna f'isem Ġesu għaliex edna il-dnub jolqot ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Però xi dnub jolqot ir-relazzjoni tagħna mal-Knisja taħfrinna wkoll f'isem il-Knisja, f'isem il-ġisem ta' Ġesu. Però jekk aħna m'għandniex sens illi ta' Knisja, m'għandniex sens ta' komunità, allura mhux se jkollna nħossu l-bżonn li aħna nitolbu maħfra lill-komunità Nisranija. Fil-bidu tal-Knisja eżistijej, il-maħfra lill-komunità Nisranija kienet issir fil-komunità stess. Bil-mod il-Knisja din bidlita u l-maħfra fil-komunità tingħata mis-saċerdot. Mela, ejjew nifhmu eżisti li meta inti tmur tqer, is-saċerdot ma jaħfirlikx biss f'isem Ġesu. Jaħfirlek ukoll f'isem il-komunità Nisranija, f'isem ħutek insara li bidnub tiegħek int ferejt il-qdusija tal-Knisja. Min jirraġuna nistax inqer waħdi quddiem Alla? Il-mistoqsija hija din, u min se jaħfirlek f'isem il-Knisja? Jekk inti bidnub tiegħek dejjem tferi il-Knisja. Żomm l-idea jekk għandek diħes f'subajk iż-żgħar ta' saqajk, ġismek kollu jgħid ajma. Id-dnub tagħna iferi il-ġisem kollu tal-Knisja. Jekk titlob maħfra waħdek l-Alla, min se jaħfirlek f'isem il-Knisja? Ġesu għalhekk eżistij rabat il-maħfra tiegħu li jagħtina permezz tal-komunità Nisranija. Il-Knisja taħfirlek f'isem Ġesu u l-Knisja taħfirlek f'isem il-komunità Nisranija. Is-saċerdot
huwa skrin għal Ġesu u skrin għal komunità, għal Knisja, illi jaħfrinna f'isem il-mulej u f'isem il-Knisja. Biex nifmu aktar is-sagrament tal-qrar u niskopruh mhux biżejjed ir-relazzjoni tagħna mal-Alla, imma anke r-relazzjoni tagħna bħala komunità nisranija. U fuq dan nixtieq nenfasizza għaliex għandna bżonn nikbru nimmaturaw ħafna. Nixtieq minn qalb eżisti nagħmel kuraġġ kbir. Il-kulħadd fejn jidħol is-sagrament tal-qrar. L-ewwel kuraġġ nixtieq nagħmlu lil ħut is-saċerdoti illi ma jaqtawx qalbhom minn dan is-sagrament meta din qarru quddiem in-nies anke jekk mhux dejjem jaraw ċerta frott. Inħeġġeġ il-ħut is-saċerdoti sisti li nkunu disponibbli mill-qalb għal ħutna nsara illi jiġu jitolbuna dan is-sagrament tal-qrar. Inħeġġeġ il-ħut is-saċerdoti li nkunu aħna l-ewwel nies li morru nqerru. Li ma nkunux aħna saċerdoti li nispiċċaw inqarru l-ħadd ieħor nippritkaw dwar il-qrar u aħna stess ma nqerrux. Indumu ħafna l-bogħod aħna stess minn dan is-sagrament. Fil-eżistijaj ħuti fis-saċerdozzju ejjew nkunu aħna t'eżempju għal ħutna nsara, għal merħla fdata fidejna. Ejjew nkunu aħna l-ewwel li nduqu l-maħfra tal-Alla qudiemna x'aħna midinbin bħal kulħadd u nduqu aħna żbuħija u tjubija tal-Knisja li taqadna u taħfrinna. Kemm nistgħu nħossuna saċerdoti iktar meta nħossu l-Knisja taħfrinna id-nub tagħna. Bliema mħabba u ferħ imbagħad nistgħu anke aħna nagħtu l-maħfra il-ħutna fil-Knisja. Is-saċerdot li jqerr huwa stess quddiem il-midinbin l-oħrajn ħutu midinbin ikun saċerdot umli għax jiftakar li huwa stess għandu bżonn dik il-maħfra. Allura nħeġġeġ anke l-ħut is-saċerdoti. Imbagħad nixtieq inħeġġeġ is-sistijaj il-dawk li forsi ilkom ma tqerru. Għal raġuni differenti, min għax ma jafx, min għax m'għandux ħin, min għax ma jafx kif iqerr, min għaliex kellu esperjenza qarsa ta' saċerdot fil-qrar, min għax jistħi, min għax jisiba diffiċli, min għax jaqta' qalbu xejn jiena mix-xorta ħanerġa' nagħmel l-istess dnubiet. Nixtieq nagħmilkom kuraġġ, dawn mhumiex minn Alla, mhumiex minn Alla. Huma diffikultajiet personali u tentazzjoni tax-xitan u daw iridu nefqulhom u nirreżistuhom. Iridu nagħmlu pass il quddiem bibtiegħi, taqtawx qalbkom. Il-mulej permezz tas-saċerdot qed jistennikom, iridkom, irid iħobbkom. Il-Knisja trid taħfrilkom, trid tagħtikom il-maħfra ta' Alla, trid tannaqkom mill-ġdid magħha bħala omm. U l-mulej jannaqkom mill-ġdid miegħu bħala s-salvatur tagħkom eżistih. Taqtawx qalbkom, anke kilek ma tqerr, il-mulej jistennik, irid janqek, iċċaħħaġ lilek innifsek minn din it-tanniqa ta' Ġesu u ċaħħaġ il-Ġesu milli jagħtik din it-tanniqa kif irid hu jrid jannaqna jaħfrinna permezz tas-saċerdot, permezz ta' Knisja tiegħu. Imbagħad eżistejni xi ngħid ftit affarijiet ta' malajr meta morru nqerru ħbib tiegħi. Mhux kwistjoni noqogħdu nitkellmu dwar il-problemi u mhux kwistjoni li noqogħdu ngħidu l-istorja sħiħa għaliex int għamilt id-dnub. Il-qrar eżistijaj mhuwiex biex tiskuża ruħek imma biex takkuża ruħek quddiem Alla. Biex tirċievi l-maħfra tiegħu. Il-qrar iqsar ma tkun il-qrara short and sweet isbaħ. Għaliex meta noqogħdu nirrakkontaw l-istejjer tagħna fil-qrar impoġġu lilna fiċ-ċentru. Għalfejn għamil dak id-dnub mentri mhux niskop. Iċ-ċentru ta' qrar mhux aħna ta' u mhux id-dnub tagħna. Iċ-ċentru ta' qrar hija l-imħabba u l-ħnina tal-Alla lejna. U għalhekk eżistijaj ejjew nżommu l-qrar qasir kemm jista' jkun. Tgħid id-dnubiet tiegħek, is-saċerdot jagħtik kelma ta' eżortazzjoni biex jgħinek ma taqtax qalbek, jagħmellek kuraġġ, jispirak il-fiduċja tiegħek f'Alla. Jtik il-penitenza fis-sens xi ħaġa li torjentalek qalbek mill-ġdid lejn Alla u mur ferħan bil-maħfra tal-mulej f'ħajtek, m'hemmx għalfejn stejjer, m'hemmx għalfejn problemi, mhux l-iskop. Rar mhux counseling, mhux moment biex insolvu l-problemi tagħna, moment biex niċċelebraw il-maħfra tal-mulej tagħna eżistij. U għalhekk nixtieq kuraġġ il-kol kemm intom fis-sempliċità kollha ma nikkumplikawx l-affarijiet jew nkunu f'dak li aħna quddiem Alla. Kuraġġ eżistij mill-qalbi nħeġġiġkom ejjew ma ndumux ma niċċelebraw
din il-maħfra ta' namalla u ninaqdu fl-imkien miegħu u bejnietna.